Jina kull ma' miks ma' ta' wasal il-waqt kienet is-sejħa. Jina kull mandi mezz ta' komunikazzjoni huwa l-page u l-artiklu illi meta jkolli ċans nikteb fil-ġurnal The Independent. Meta għamilt is-sejħa jiena fuq paġna tiegħi ta' Facebook bl-iktar mod sempliċi, ir-risposta, ir-respons kien kbir. U kien hemm ħafna nies illi avviċinawni jew aċċettaw l-invit biex ikunu huma illi jiffurmaw u jagħtu forma lil din il-forza politika. Daw in-nies illi resqu ma kienux jafu lil xulxin. Għaliex da kulħadd għamel l-impenn tiegħu fuq bażi individwali. Bdejna niltaqgħu b'mod mill-aktar informali, blaqat mingħajr aġenda sempliċiment biex dan il-grupp ta' nies isir jaf lil xulxin. Milli nista' nara sissa, għaliex aktar informazzjoni tkun se tingħatalkom il-qudiem, dak il-grupp illi mexxa l-qudiem imbagħad anke l-formazzjoni tal-istatut u dak il-grupp li imbagħad ħatar grupp temporanju minnhom fih biex ikun jista' jkun il-mutur biex inkomplu niltaqgħu, nkomplu niżviluppaw l-idea tagħna, nkomplu nanalizzaw l-idea tagħna, għalkemm aħna dal-ispektru politiku tradizzjonali ta' liberali, konservattiv, laburista, left, right, fuq u isfel, mhuwiex parti mill-gaġġa, mill-pigeonholing li aħna lesti li nidħlu fih, imma mingħajr ma trid, wieħed jistaqsi minn fejn ġej, minn fejn ġej inti, minn fejn ġej ieħor, fejn rridu mmorru. Allura aħna aktar milli impoġġu ruħna f'barumbara mimlija pigeonholes, aħna qegħdin nanalizzaw kemm is-sitwazzjoni internazzjonali u anke sitwazzjoni politika lokali. Naturalment, il-prinċipju bażiku li d-dinjità tal-bniedem tiġi mħarsa u dik tiġbor fiha mod ta' kif tagħmel il-politika pjuttost wiesa, imma hija fiċ-ċentru tal-politika tagħna, dik qiegħda tmexxina il-qoddim biex għana nkomplu niltaqgħu u nkomplu nisviluppaw l-idejat u l-mod kif il-forza politika tista' tkun hi illi tagħti lill-pajjiż dik il-governanza tajba illi ġiet imwiegħda għal ħafna żmien u li sfortunatament minħabba diversi raġunijiet fosthom dawk li għaddik hemm semmejt din il-governanza kif jixrilha l-pajjiż illum fl-2016 u l-qoddim sissa għada nisa, mux xanajt mux edem totalment, ma għada nisa, tista tkun ħafna ħjar. Dr. Farrugia, are you considering perhaps during the AGM running for the post or for one of the official posts within the party? Mela, kif inti taf, jina l-intenzjoni tijaj u xewqa tijaj kienet li wara da sentejn li fadali fil-parlament, jina nirtira il-politika u namel wisal ħadd ieħor. U dejjem ngħidilhom l-istess ħaġa, jekkem xi ħadd minnkom. Xi ħadd minn dawk illi qiegħed jersal qudiem biex jikkontribwixxu għat-tejbien ta' pajjiżu jew għat-titjib ta' pajjiżu u jixtiequ jikkontesta għal mexxej, jien żgur mhux se nikkontestah. Ngħidu b'saħħti kollha għax nemmen li għandu jkun hemm forza politika ġdida fil-pajjiż, ngħidu bil-mezzi kollha tiegħi u nirrappreżentahom fil-Parlament jekk hemm bżonn, però jekk ikun hemm xi ħadd li jrid imexxiju l-qudiem dan il-partit. Jiena l-esta li nagħtih sakemm ikun persuna valida u tal-affarijiet tagħha jmexxiju. Sada b'dana kollu, sa issa s-sentiment kien li minn dawk li jattendu minn dawk li qed jersqu li huma jixtiequ li jien immexxi dan il-partit. Sa jekk il-bżonn jibqa' li jien immexxi il-partit il-ġdid, il-forza politika ġdida, inkun lesta li nagħmel dan.